Il-Kommissjoni Ewropea waqfet erba' proċeduri li kienet fetħet kontra Malta dwar direttivi u liġijiet Ewropej marbuta mal-ħasir tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu, id-direttiva dwar l-Qotu u l-irtirar tal-protezzjoni internazzjonali, id-direttiva dwar it-trademarks u id-direttiva dwar l-użu ta' networks elettroniċi tal-komunikazzjoni. Il-Kommissjoni Ewropea konfermat li l-Gvern issodisfa l-obligi tiegħu bil-indirizza diskrepanzi fil-liġi Maltija ma' dik Ewropea fil-każ tal-ewwel u l-aħħar direttiva, fil-waqt li żewġ direttivi l-oħra tpoġġew fil-qafas legali Malti. Ma' One News, il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Edward Zammit Lewis qal li l-eluq ta' dawn il-proċeduri kontra Malta jikkonferma l-impenn tal-Gvern li jimplementa b'mod sħiħ il-liġijiet Ewropej billi jagħmel ir-riformi fejn meħtieġ. Ħdimna flimkien ma' ministeri oħra illi nalqu daw il-proċeduri. Ġifieri Malta issa ġiet konformi. Malta hija pajjiż fejn jirrispetta s-sarta ta' dritt, Malta hija pajjiż fejn irid imexxi il-valuri Ewropej pa' solidarjetà u rridu nkunu dejjem l-aqwa fl-Ewropa. Il-Ministru Zammit Lewis qal li fit-tmiem l-ewwel ġimgħa tiegħu lura fil-kabinett, il-Ministeru telaq minnu fih ħalon it-triq biex titkompla l-ħidma li saret mill-predeċessur tiegħu Helena Dalli. Għax f'dan ix-xogħol m'hemmx ħanimu, nirridu inkomplu x-xogħol ta' qiegħ li sar u nsaħħu f'dak li hemm bżonn u mmexxu l quddiem kemm fis-settur tal-ugwaljanza li huwa settur wiesa' ħafna u għad baqa' ħafna xisir wara xogħol inkredibbli li għamlet Helena Dalli u l-Gvern Laburista mill-2013 u l-affarijiet Ewropej li bla dubju nafu kemm huma importanti. Spjega li fuq aspett Ewropew, il-ħidma se tiffoka kemm fuq il-ħtieġa li Malta tieħu l-massimu mill-baġit Ewropew li jmiss, kif ukoll li tinstab soluzzjoni għall-isfida tal-immigrazzjoni, dan fil-waqt li fisser li fis-settur tal-ugwaljanza dejjem hemm miżjed x'isir. Ugwaljanza għal kulħadd, ugwaljanza fuq il-post tax-xogħol, ugwaljanza għal dawk in-nisa illi ħarġu għandhom jirċievu l-istess pagi. Dawn huma sfidi li ġejjin, sfidi li issa fuq ugwaljanza minn fuq il-karta iktar ugwaljanza effettiva fil-livelli kollha tal-Gvern u fil-livelli kollha ta' pajjiżna u ta' soċjetà tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.